Il-Partit Laburista jilu xur jipproponi li l-istudenti għawċin jiena taw lażla li jagħmlu l-ezamiet stess. Il-kelima u Laburista lawdex Anton Refalo jiejt li għonzi iżda izda baħaj kaxkar saħħ fuq ħaġa daq stand bazika, izda li taħm differenza li l-istudenti għawċin. Anton Refalo għal li kim bississa għal konvenjenza u bilaġla li għonzi ħabbar din il-mizura. Għalli li fil-waqt li l partit laburista jil-għalfat li l-gvern qabel ma l-proposta tijaw jemmen li tazist il ħtieġa ta' reda ċara biex jinħolo bizzeċ xol fawdex għazzaza hu l-ħaddi mawċin. Din ir rida tista tinkiseb bis politika bilaqal li jistaj l il partit laburista. Temjajt Anton Refalo.